Deċiżjoni storika u eżemplari. Kien b'dan il-mod li ddeskriva d-deċiżjoni ta' pajjiżna l-ambaxxatur Palestinjan għal Malta, Fadi Hanania, kif pajjiżna formalment irrikonoxxa l-Istat tal-Palestina waqt it-80 Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Dan qalu f'kumment li tal il-Gazzetta Kulħadd u li se jkunu qed jiġu pubblikati għada fl-ewwel faċċata ta' din l-istess gazzetta. L-ambaxxatur Palestinjan qal li din id-deċiżjoni se tkompli ssaħħaħ ir-relazzjonijiet bejn Malta u l-Palestina li ilhom fis-seħħa għal dawn l-aħħar 50 sena. Huwa qal li dan ir-rikonoxximent huwa obbligu morali u legali għal pajjiżi li jemmnu f'soluzzjoni ta' żewġ stati, filwaqt li sostna li l-kawża Palestinjana hija fost l-aktar waħda li ilha għaddejja fl-istorja moderna. Huwa temm jgħid li r-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan huwa messaġġ ċar li l-paċi tista' tinkiseb b'negozjati u taħdiet diretti, mhux bit-tankijiet tal-gwerra u bil-forzi militari. Dwar dan il-mument storiku għal pajjiżna f'din l-istess gazzetta taw l-opinjonijiet tagħhom is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista John Grech u s-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali Catherine Fenech. Permezz ta' din id-deċiżjoni l-Prim Ministru Malti Roberta Bela wera sens qawwi ta' tmexxija u Malta kienet ta' eżempju għal kumplament tad-dinja.